Fl-istess jum li fih l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's irrevedit l-isfel is-sahha ekonomika ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Finanzi fis-sod. Il-Ministru Tonio Fenech qal li wara li ġurnal lokali ma żammx mal-embargo u ppubblika r-rapport qabel rid jikkonferma l-aħbar li Standard & Poor's naqset is-saħħa ekonomika ta' Malta. Tonio Fenech qal li Standard & Poor's kienu waslu għal din id-deċiżjoni wara li f'pajjiżna m'għaddiex il-budget tort tal-Oppozizzjoni u għalhekk qal li Joseph Muscat kellu jassumi responsabilità. Standard & Poor din ħaduha b'mod serju ħafna. Bil-konsegwenza illi iddeċidew li abbażi tad-deċiżjoni ta' dan il-pajjiż b'konsegwenza tal-intransiġenza tal-Oppożizzjoni illi ma rriditx li l-budget jgħaddi f'pajjiżna issa ħadet id-deċiżjoni li tiddowngradeja il-pajjiżna. Tonio Fenech qal li Standard & Poor's waslu wkoll għal din il-konklużjoni wara li l-Partit Laburista nida l-proposti tiegħu għar-roħs fil-kontijiet. Iżda fir-realtà Standard & Poor's m'għamlu ebda referenza għall-Oppożizzjoni. Ikkonferma dan l-istess Ministru Tonio Fenech ftit tal-ħin wara meta mistoqsi direttament mill-ġurnalisti. Ma jsemmux Malta Labour Party, jgħidu għax propju m'għaddiex il-budget. Ir-rapport ta' Standard & Poor's lanqas jagħmel referenza għal pjan tal-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija. Fil-fatt meta mistoqsi, Tonio Fenech wieġeb li Standard & Poor's ma jitkellmux speċifikament dwar il-proposta tal-Partit Laburista u ma jsemmux il-Partit Laburista b'ismu. Ma jitkellmux speċifikament fuq il-proposta tal-Labor? Fenech qal li Standard & Poor's jitkellmu biss dwar l-inkwiet tagħhom bid-dejn kbir tal-korporazzjonijiet pubbliċi, inkluż l-Ena Malta. U waqt li reġa' sejjaħ il-proposta tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet bħala irresponsabbli, il-Ministru tal-Finanzi ddikjara li l-Partit Nazzjonalista mhux interessat li jara kif il-kontijiet jistgħu jorħsu aktar minn kemm qed jgħid il-Partit Laburista. L-iktar proposta irresponsabbli li qed jagħmel il-Labor. Ma tarax se nippruvaw nikkompetulu fuqha u ngħidulu aħna mhux 25 aħna 35 santukom discount.